Għall-ewwel darba l-Aġenzija Identity Malta ippubblikat ir-rapport annwali tagħha li jitfaddawl fuq il-ħidma ta' din l-Aġenzija għas-sena 2020. Fit-tnedija ta' dan ir-rapport, il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Anton Sevasta spjega kif dan ir-rapport juri kif din l-Aġenzija anke minħabba l-pandemija li laqtet lid-dinja għamlet qabżiet kbar diġitali fl-għoti tas-servizz pubbliku. Ħaġa importanti huwa l-mod kif konna reżiljenti biex morna fra mill-affarijiet morna online, qed inkunu iktar fuq pjattaformi diġitali u naħseb dik hija xi ħaġa li rridu naraw il-quddiem li ovvjament kemm issa jkun impoġġu iktar servizzi fuq din l-isfera. Fil-fatt ir-rapport juri kif tul is-sena li għaddiet it-taqsima tal-karta tal-identità irreġistrat 76,753 talba għall-attivazzjoni tal-kont tal-eID. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 31,000 talba meta kkumparat ma' 42,649 talba li kien hemm fl-2016. Mir-rapport joħroġ ukoll kif kien hemm tnaqqis sostanzjali fl-applikazzjonijiet għal tiġdid jew passaporti ġodda, tant li minn 51,210 passaport li nħarġu fl-2019 niżlu għal 18,834 fl-2020. Is-segretarju parlamentari għaċ-ċittadinanza u l-komunitajiet Alex Muscat tenna kif huwa importanti li ta' kull sena jibda jkun ippubblikat dan ir-rapport annwali sabiex il-pubbliku ikun marraf biex xogħol siewi li qed jagħmlu 316 il-ħaddiem tal-Aġenzija. Għal kif din il-pubblikazzjoni li saret għall-ewwel darba marret tajjeb ħafna ma' tfassil ta' strateġija ġdida li ser tkun imnedija fil-ġimgħat li ġejjin u li ser tkopri it-tliet snin li ġejjin. Għalhekk l-importanza li jkollna strateġija b'saħħitha illi minn banda jkollok aġenzija li qed tinvesti fil-proċessi tagħha u fis-servizzi kollha tagħha u minn naħa l-oħra jkollok klijenti li qed jingħata l-aqwa servizz possibbli.